Bl-istaġun sajfi fuq l-adba, bosta pajjiżi qed ipoġġu lil Malta fuq il-lista sigura li vjaġġar wara li jinnutaw ir-rata baxxa ta' infezzjonijiet kif ukoll il-programm ta' tilqim li huwa fost l-aqwa fid-dinja. L-awtoritajiet Daniżi ħabbru li Malta hija l-ewwel pajjiż li tpoġġa fuq il-lista safra. Dan se jfisser li t-turisti Daniżi jistgħu jżuru pajjiżna mingħajr ma jkollhom bżonn jagħmlu kwarantina wara li jirritornaw f'pajjiżhom. Din l-aħbar ġiet fl-istess jum li Malta tpoġġiet fuq il-lista sigura tal-Olanda, fejn hawnhekk ukoll se jfisser li t-turisti Olandiżi li jiġu Malta m'għandhomx għalfejn jagħmlu kwarantina meta jmorru lura l-Olanda. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija t-Turiżmu Johan Buttigieg laqa dawn l-aħbarijiet pożittivi fid-dawl li s-suq Skandinavu u dak Olandiż huma kruċjali għal pajjiżna. Jidher li Lulju u Awwissu se jkunu xarejn tajbin. Għandna ovvjament numru ta' pajjiżi li bil-mod il-mod qed jiftħu lejn Malta, kif rajna dil-ġimgħa stess l-Olanda u d-Danimarka, u qegħdin nistennew ukoll numru ta' pajjiżi ġodda li jiftħuna, anka dawk li qegħdin barra mill-Unjoni Ewropea. L-Awtorità Maltija ddejja b'reklamar kontinwu taħdidiet bilaterali biex twitti triq u tiffaċilita t-turiżmu. Fl-istess waqt, iktar ma jgħaddi żmien, iktar jitlaqmu nies u iktar persuni ppjanaw il-btajjel tagħhom b'rashom mistrieħa. Ma ninsewx li n-nies l-iktar ħaġa li jridu huwa s-serħan il-moħħ. Serħan il-moħħ li isma' meta hu ħajmur ġo pajjiż, ħajkun ġo pajjiż sigur, ħajkun ġo pajjiż li ħajmur u ħajħu pjaċir, u fl-istess ħin huwa pajjiż li meta ħajerġa' jmur lura ġo pajjiżu mhux se jkun ikollu bżonn implementazzjoni ta' kwarantina jew ta' xi miżuri oħra.